Timijiet Maltin li ħadu sehem fil-kampjonat dinji ta' Late Ball Pool fl-aħħar jiem f'Ennis l-Irlanda għamlu suċċess impressjonanti meta rnexxielhom jirbħu u jsiru champions tad-dinja fi 3 kategoriji. Wara l-2 li għadda t-tim Malti tal-irġiel rebaħ il-finali tax-shootout, 3 tim wara kien imiss lil żewġ timijiet oħrajn nazzjonali mill-istess kontingent, dawk ta' taħt 18-il sena u tal-fuq minn 50 sena li jiġu ddikjarati champions tad-dinja fil-kategoriji rispettivi tagħhom. L-ewwel tim fl-azzjoni kien dak tal-fuq minn 50 sena li rnexxielu jeleb lill-Irlanda ta' fuq b'8 frames għal 5. Immexxija mill-coach veteran Pasquale Ciberras, din kienet it-tieni darba li t-tim rebaħ dan it-titlu prestiġjuż. Dan anke jekk kif stqarmana s-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Pool, Vincent De Giorgio, ma kinux il-favoriti għar-rebħ. Iżda l-plejers Franz Abdilla, Antoine Aquilina, Marco Bonello, Manuel Mallija, Kevin Merċiqa u Ivan Rizzo kellhom wirja eċċezzjonali. Ftit wara, it-tim taż-żgħażagħ kompost mill-Lahwa Shailon u Jake Castaldi, Denzel Falson u Nick Muscat, immexxija minn Vince Muscat, komplew jikkonfermaw li huma forza dinjija f'din id-dixxilpina meta t-tielet sena konsekuttiva kisbu it-titlu ta' Champions tad-dinja wara li jelbu lit-tim tal-Afrika t'isfel b'8 frames għal 4. F'kollegament telefoniku, is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija qasam magħna s-sodisfazzjon ta' dawn ir-riżultati mill-aqwa. Ninsabu sodisfatti għax li terbaħ 3 titli tiġi finali kellna huwa unur kbir kemm għall-pool Malti kif ukoll għal pajjiżna. Malta setet saħansitra għal din l-avventura fl-Irlanda b'suċċess akbar, hekk kif fil-finali tat-timijiet tal-irġiel intlagħbet tard il-ħamis filgħaxija, it-tim Malti mmexxi minn Carmel Cilja iffaċċja lil qawwa Ingliża. Fuq 21 frame Malta tilfet b'6 frames kontra 11 biex l-Ingilterra niżlet isimha għal 23 darba fuq it-trofew ta' din il-kategorija. It-tim Malti tal-irġiel kompost minn Miguel Amato, Owen Amato, Johanna Tart, Clayton Castaldi, Leiden Dabono, Dejan Grek, Ryan Pisani u Chris Zaffarese xorta jibqa' sodisfatt mit-titlu tax-shootout fil-kompetizzjoni. Is-Segretarju Ġenerali spjeganna kif fil-waqt li l-kompetizzjoni tax-shootout hi waħda ta' veloċità b'min jerbaħ l-akbar ammont ta' frames fil-ħin allokat, dik tat-timijiet hi tradizzjonali bis-sistema ta' min jikkwalifika sal-finali. Bħala disciplina hija l-istess, ġifieri l-istess regolamenti, l-istess kollox. Il-format huwa differenti. Il-format tal-team shootout tintlab knockout, il-logħba tkun bil-ħin, bi-time cap, ġifieri għandek 40 minuta ġo fiha bil-ħin dejjem nieżel u trid terbaħ il-frames dawk l-40 minuta, ġifieri logħba fast ħafna, mentri il-kampjonati mondjali jintlabu fil-fażi tal-gruppi timijiet kwalifika għal-kort tal-finali u mbagħad tibqa' żejr ovvjament semifinali u finali. Il-kontingent Malti mistennija sal-lura Malta il-ħadd filgħaxija.